Il-Qorti tal-Appell iddisponiet mill-appell li resqet l-Oppożizzjoni brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet filwaqt li ġabet fix-xejn id-dikjarazzjoni falsa ta' ġurament ta' Bernard Grech. Il-Qorti konfermat li l-Avukat tal-Istat m'għandu l-ebda dmir li jaġixxi imma li għandu biss setat limiti. L-imħalfin qalu dan kif taw id-deċiżjoni tagħhom brabta mal-kawża dwar l-isptarijiet miftuħa mill-kap nazzjonalista Bernard Grech u l-predeċessur tiegħu Adrian Delija flimkien mal-Avukat tal-Establishment Edward De Bono kontra l-Avukat tal-Istat. Fil-fatt kontrarjament għal dak mitlub mill-kap tal-Oppożizzjoni, il-Qorti tal-Appelli konfermat li d-deċiżjoni dwar jekk għandux imexxi jew le għandu jieħodha l-Avukat tal-Istat waħdu fl-aqal tiegħu u ebda awtorità m'għandha tindaħħallu f'dik id-deċiżjoni. Il-Qorti tal-Appell fis-sentenza tagħha 2 filgħodu appellat ukoll lil kull membru parlamentari għall fl-azzjonijiet marbutin ma' din il-kwistjoni. F'kummenti barra l-Qorti wara d-deċiżjoni l-Prim Ministru nnota l-aġir tal-kap tal-Oppożizzjoni u appellalu biex ma jkunx populist fuq kwistjoni ta' interess nazzjonali. Fakar li l-Gvern diġà fittex lil Stewart Healthcare quddiem l-arbitraġġ internazzjonali u mad-deċiżjoni ta' tħassir tal-konċessjoni, il-Gvern minnu fih għamel control step-in fejn ittieħed il-kontroll ta' 3 sptarijiet. Il-Prim Ministru fisser kif hu dispost li jarraf lill-Oppożizzjoni bid-dettalji tal-proċeduri tal-arbitraġġ internazzjonali fejn il-Gvern qed ifittex lil Stewart biex jirkupra kull ċenteżmu dovut lill-Istat. Qal li imbagħad wieħed jistenna li l-Oppożizzjoni żżomm il-konfidenzjalità tad-dettalji sakemm il-proċeduri għadhom pendenti.